Il-kwalità tax-xogħol, id-diskrepanza fil-pagi u l-pensjonijiet bejn in-nisa u l-irġiel, l-ambjent, id-dritt tal-ħajja, l-impenn fil-ġlieda kontra l-marda qrida tal-kanċer, il-kriżi fl-ambjent u l-pjaga tal-housing kienu kollha temi li tkellem dwarhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fil-Belt Valletta. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen f'xogħol ta' kwalità. U kritika d-diskors ta' Joseph Muscat meta tkellem dwar il-ħaddiema tal-gvern li jiskartaw. B'dak l-statement biss qed jgħidilna illi l-ħaddiema tal-gvern fosthom l-ewwel wieħed u mhumiex qed ilaħqu mal-ħajja. It-tieni qed jgħidilna illi mhux biss irid jippermetti l-legalità imma jgħid in-nies illi għandhom jiksru il-liġi f'pajjiż illi xejn mhux xejn. It-tielet qed jgħid illi da surplus illi ilu jgħid illi ħoloq la nafu fejn hu u laqqas jaf fejn qiegħed huwa stess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-gvern qal li min jippretendi li jkollu saqaf fuq rasu huwa arroganti. Jiena ngħid bil-maqlub. Il-gvern, kwalunkwe gvern, illi ma jagħtix garanzija illi kull ċittadin ta' pajjiżu ma jkollux id-dinjità, is-serħan ta' moħħ ta' saqaf fuq rasu huwa gvern arroganti. Kun min ma jaċċertax illi kull Malti u Awċi ikollu d-dinjità ta' saqaf fuq rasu huwa arroganti. M'għandux ruħ soċjali. Il-garanzija tagħna hija ċara. Minnaw il-Partit Nazzjonalista mhux wieħed imma jagħti garanzija illi kull persuna Maltija u Awċija għandha mhux bi pjaċir imma bid-dritt ikollha saqaf fuq rasa. Adrian Delija tkellem ukoll dwar id-differenzi kbar li għadhom jeżistu bejn il-pagi tan-nisa u tal-irġiel u anki dwar id-differenza fil-pensjonijiet tan-nisa u l-irġiel. Huwa semma kif il-manifest tas-Soċjalisti Ewropej irid idaħħal l-abort iżda l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista minn dejjem kienet ċara. Aħna konna, aħna għadna, aħna nibqgħu kontra l-abort. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li kien hemm programm maqbul għad-dibattitu fil-Parlament biex jiġi diskuss l-embrjun, meta f'daqqa waħda l-Gvern iddeċida waħdu li jaġġorna l-Parlament biex dan id-dibattitu dwar il-protezzjoni tal-embrjun ma jseħħx. Adrian Delija qal li meta l-pajjiż sab ma' wiċċu l-aktar żminijiet diffiċli, il-poplu Malti dejjem ingħaqad. Il-belt illi mijiet ta' snin ilu bniet l-identità Maltija illi waqt u wara l-gwerra kienet testament ta' dak li huwa l-poplu Malti. Illi meta jkun hemm l-ar żminijiet, meta jiġi l-ikbar għadu, meta jkun hemm l-ikbar diffikultajiet jingħaqdu flimkien. Din l-attività kienet indirizzata minn kandidati u deputati fosthom id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi li fid-diskors tiegħu qal li Malta hija tal-Maltin beżlin u mhux tal-korrotti. Dione Borg, kandidat tal-Parlament Ewropew, qal li l-Gvern se jsib li l-Partit Nazzjonalista jikkumbatti favur id-dritt tal-ħajja. Kandidati ieħor għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, David Stellini, tkellem dwar il-bżonn li l-Gvern jipprovdi social housing lil min għandu bżonn. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Kaza, tkellem dwar id-direttiva ġdida biex ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja, fil-waqt li insista li meta l-poplu Malti fil-passat ra teddida għad-demokrazija dejjem qan fuq tiegħu u neħħa lill-Gvern Soċjalista.